U l-VIP lunch propju fil-programm speċjali tal-jum il-mara ma' Deandra, kif inti? Tajba ħafna grazzi. Tajba. Inti ovvjament normalment jafuk min jaf kemm jgħidulek Lili. Il-Lili hiwa. Għaliex biex taxxaqa Lili hija kelma hekk li ħafna wkoll kienu jużaw hekk bħala espressjoni. Ekku bħala isem jien jogħġobni Lili, jogħġbok int. Ma jdej, issa drajtu, kelli li draħu, ovvijament, għax kullħat li jafni. Emma partikolari, u mal-karattru tijak imur ħafna l-isem, ek li li. Ovvija, fistrada stretta jiva. Fistrada stretta. Nena, metti jemu. Mela, għalli nifrezenta l-ek il-menu, tittazel starter, main course u deserta, sajna wakandi xie mistoqsijiet. Biex ovvijament insiru nafu kaħjar, s-sinti jak tazel li tamil pass fuq xie mistoqsija, forsi tara personali wisi, u forsi tkun naqra diffiċli, ikoll li naqqas jew l-starter jew il-main course jew id-deserta, ġifieri ideali li tirrispondi kollox ħatuħu lek. Tajjeb, x'qed jieħu l-ewwel platt? Mela, starter bruschetta. Alright, bruschetta. U l-platt prinċipali xi tħobb tiekol. Min kollox inħobb niekol. Kollox tħobb, m'hemmx ħaġa li ġifieri allerġika minnha jew ma tħobbix jew. Le, ta. Le, alright. Kollox inħobb niekol. Kollox tiekol. Alright. Mela se jkun hija l-platt prinċipali. Mix grill, hija mur-fuq. Alright, mix grill. U deserta. Deserta. Ċokolata. Hoppe ċokolata. Ħafna. Anke jena. All right. Mela nagħmlu lek ċokolat fondant, tajjeb. Ok, thank you. Tajjeb. Mela, ħanibdaw bil-mistoqsijiet ħames minuti jitilqus sa għandi ħafna mistoqsijiet għalik. Jew l-mistoqsija, jien naf li inti bdejt bħala żeffina, bdejt tisfen. Eh, ma tkelli seba' snin hija bdejt nisfen. Timmaġina x'isfin professjonali. Modern dancing. Modern dancing. Konna grupp taf kif taħbib, imma ovvjament kien grupp konna nisfnu lukandi, nkun nagħmel karnival, Murder Pay Tunes nagħmel karnival. Eħe, konna musem ħafna fil-karnival. L-ewwel hekk kien fuq shows u hekk. Ma kont nidħol kont ħalt nagħmel anke musicals li se żejjin fil-lokal. Alright. U minn hemmhekk bdiet il-ħajra drama. Għad-drama. Alright, tajjeb, mela minn żeffina għal attriċi inti mill-Birgu. U xi tgħidlek pereżempju fuq il-pajjiż li twelit fih, xi tgħidli fuq? Nħobbu ħafna ovvjament. Naħseb li. Gborija li inti minn hemmhekk. Naħseb kull minnu mill-Birgu, l-ġirbin kollha kburin li aħna mill-Birgu. Alright, alright. U issa ovvjament m'għadekx tgħix hemmhekk. Le. Ma timbissjaħ? Ovvjament, sfortunatament kelli li move. Arre. Inti iż-żewġ żgħira ta' 23 sena. Kif kienet hekk dik l-esperjenza? Eh, ħafna jaraw li kienet kmini, kulħadd jgħid li kemm kont żgħira, kemm mejra li kienet xi ħaġa normali, mhux normali. Ġiet naturali. Naturali, eh. Ma kien hemm sforz ta' xejn. Ġiet isflok qegħdin ara jiġi sed miż-żewġin hekk inħossa. Eh, żewġ ta' 23. Ikkallari tħana l-erba snis. Tajjeb, tajjeb. Issa, di mistoqsija li jinn naf li inti fissata fid-dar. Inti mar, inti jekk ħan saqsik inti mara tad-dar, ħatajd li inħosni mara tad-dar, xtħobb ħafna t-nadda. Imma ma tħobbx is-sajjer, għalfej ma tħobbx is-sajjer. Għaxin ħammeċ. Għax inti minn dak it-tif li tħobb t-nadda fid-dar u tħallija nadifa kollox. Eżempju, l-raġel jekk kienet ikol cracker jew xi ħaġa, Iżi kolla fis-sink. Nizzil ilu valenu l-kraker inti. U għajt mal-art, mu nġibora dak it-tip, ħena rasufa mal-art, nġibora ħinkollu. Mela, inti, ovvjament, kif għet jister għandek figura ideali, naf li tħuħsib ħafna u tmur il-ġim. Imma tikol ħafna burgers. Kont inħobb nikol ħafna burgers. Issa naqqastom. M'għadniex nikol burgers. Le. Le. Imma lek il-favorit tiegħek tħobbhom xorta. Burger. Lik il-favorit tiegħi huwa burger dik eħe. U kif allura toqgħod hekk iżżomlura milli tikol burger, meta jkollok ħabtit burger x'tagħmel? Xej, jo. Nipprova nara l-ħaxix u nimmaġinaħ burger. Veru, mhux qed niċċajt, ġili, anke eżempju ħobb ħafna ċ-ċokkulata. Ġim dan inxommil kulħadd ċ-ċokkulata. Ellallu, biex tipo taqta' il-xewqa. Mara, niprofa darba fil-ġimma ħi ovvja, nissa nikol burger jew hekk, cheating day, imma fost il-ġimma le. Fost il-ġimma le. Allura ġifieri intom normalment minħabba li ma tantx toqgħod issajr forsi tmorru tkun familjari jew. Eh, nħobb imur nikol leħe. Cheating day ġieli nuża bħala murant il-mami għax eħe. L-ikla tal-Malti. Tradizzjonali minn jaf, bil-ħobs tal-Malti. Ekk. Nħobbu ħafna l-ħobs tal-Malti ma nipprova nieħuha. Toqgħod lura. Alright, inti il-full time tiegħek ix-xogħol prinċipali tiegħek huwa fil-gaming. U kemm tqatta' ħinek? Kemm tiddedika ħin għax-xogħol? Femmin naħdem
tri shift, ġifiri jħun aħi mux ħazin. Nada free in two out, propjament, illi sabas nin gaming. All right. U ek, pala xol timmaġinak illi dan u għallin jatijak, jat? Pala xol u għaxol relax, jim persona relax ħafna. All right, ġifiri jħe. U għaxol relax, li marriċ ħafna moħi, dak tip mort il-xol. Flok, maħna maħad mux 8 hours, naħad mux 6 hours. Terġaħjar. Eżatt, two hours l-oħra nkunu break. Allura, dak eħe, nħossni relax, nafxan din għamel. Fuq xogħolok. Tajjeb, għarrejt. Bħala xewqa, inti tħobtejx il-moment, però ikolli ngħidlek xewqa, tiegħek illi tmur l-Amerika, għalfejn l-Amerika? Naħseb anke minħabba gaming nixtieq imur Las Vegas. All right, żgur hemmhekk. Xi ħaġa eħe, u jiena ngħixha kuljum gaming u mhix għax inħobb nilgħab jiġifieri. Le mhix hekk. Imma dak huwa x-xogħol tiegħek. Naħseb illum daħal ħafna fid-dinja. Eżatt, u Casinos Las Vegas hija xi ħaġa wow. Kbira. Issa, xi ħaġa personali, inti xarek dejjem perfett. Thank you. X'tagħmel imma tagħmlu jiġifieri kif jinnes. Mhix hekk, le mhix hekk, imma kif xi ħaġa li fissata fuq u inti xarek kif jidher. Nħobbu xari ħafna. Niddejjaq minn misli xari, dik xi ħaġa li niddejjaq ġifieri eħe niddejjaq minn misli xari. Dejja se tgħaddi messaġġ jiena qed noħodha, tmissu li x-xar importanti. Allura min jiġi misli xari jiena awtomatikament niċċa. Tinġibet lura. Imma mhux għax inkun irid jew lil xi ħadd xejn. Un jieħdu waħazin, tipo li qiegħda taf kif. Imma dik hija xi ħaġa awtomatik tiġi. Mhix hekk awtomatik. Xari joqgħod, thank God. Le għandek xar, jiena kull darba li rajtek filgħod flaxxija walla f'sen, dejjem xarek, perfett. Nagħmlu darbta fil-ġimgħa forsi. U jibqa'. Le jibqa' anke jekk naħslu nnixfu jibqa' tajjeb. Tajjeb, mhux li kien kelli xari bħal tiegħek tiegħek ma tantxib. Imnella kienet il-hairdresser għalija. Mela, għaddew il-ħames minuti ċans, jiena inħoss li sirt nafek ħafna ħjar, jiġifieri li inti mara miż-żewġa, forsi mhux kulħadd hekk kien jaf illi miż-żewġa. U x-xogħol tiegħek insomma sirt nafek ħafna ħjar il-mistoqsijiet ma ddeqgħet minnhomx għax kollox irrispondejt, jiġifieri għandek l-istart li mekor su d-deżerta. Irbaħtum. Grazzi lilla Roma Restaurant illi ovvjament tana dan ir-regal. Grazzi lilek illi kont mana tul sibtek, kont mana l-VIP lunch. Issa ħalli nkompli nsir nafek aħjar minn hawnhekk jiena nħallu l-kumplament ta' sibtek speċjali għal-jum il-mara f'idejrajn. Grazzi. Grazzi lilek, grazzi. Thank you.